Il-mużika tikber miegħek u tibqa' dejjem. Paul Simon. Jisimni Casey Azzopardi, għandi 9 snin, l-isem tal-kanzunetta l-anġlu tiegħi, il-kompożitur Augusto Cardinali u l-awtriċi Rita Paċ. Business ma jgħiduli illi jem għaxu Jusib tazzar li għal-kem ma narax ikun dejjem mil-periklu jħarisni lejlu nar jiġi xidri m'għandhom xalfejn jibżaw għalix u jixtieq ilhom ħafna ġid u ħabib ta' veru għal-kem siget les li dejjem jimxi magħhom jitfid. No jiena naf li jiena wkoll għandi anġlu imma mhux veru li imma nara qatt għax nisimgħa bil-ħewa jkellimni u naf li ħabni aktar minn kulħadd u naf minnu dal-anġlu dejjem miegħi l-anġlu kustodju tiegħi jitmama mill-ewwel nista' ħajti kont hemm dejja xorti fis-sema qabel ma jibtarbija is-sawart u alla sab li għanżu bħalek jieħu ħsibi biex xorta nsib il-ġenna fuq l-art għax inti nieqsa minn xejn ma tħallini sagrifiċi biex ferħana nżomm li l-ħuti u għalek konvinta li għanġu m'hemmx aktar prezziż mill-lom għaxina